ħalluna twaqfunix, b'xi bonġu tħawdunix, għax il-ma ma sibnix, u wiċċna ma ħsilnix. ħalluna twaqfunix, għax għadna ma qomnix, tal-linja t-telfunix, għal taksi flus m'għandniex. Issib xufier maħniex, il-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, skuż oħra żgur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. ħalluna twaqfunix, b'xi bonġu tħawdunix, għax il-mamma sibnix, u wiċċna ma ħsilnix. ħalluna twaqfunix, għax għadna ma qomnix, tal-linja t-telfunix, għal taksi flus m'għandniex. Issib xufier maħniex, il-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, skuż oħra żgur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. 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 Isma' ħejjena jgħidda fuq dare ta' fuq. Iva, ejja xi ħadd minnkom minn floki. U ftit paċenzja miskin, kompli naqra miegħu jaħassra. Ja ħasra jien. Qabel ma jew ħsibt li qiegħed il-marsa. L-Ambaxxata Franċiża ħabbret loti ta' numru ta' scholarships għal min irid jistudja l-Franċiż fi Franza. L-applikazzjonijiet huma miftuħin għal kulħadd, però qiegħda tingħata preferenza lil kummentaturi li jkummentaw it-tiġrijiet ta' żwiemel. Tard il-lejla l-Pulizija kellha tintervjeni bil-forza biex twaqqaf ġlieda li nqalat fil-kju wara l-bib tal-Ministru għal pjaċiri u drittijiet. Pulizija ttieħed l-isptar wara li qala daqqa ta' termos mingħand mara li kienet ilha tistenna hemmhekk minn filgħodu. Sa dan it-tant, avviż fil-Gazzetta tal-Gvern jafża li mhux se jinħarġu iżjed permessi għal gabbani wara bibien ta' ministri, deputati u kandidati, eċċetera. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ jikkopera billi jieħu l-ikel miegħu. X'jagħmel? Hekk għandi miktub hawn, irid jieħu l-ikel miegħu. U b'dik l-aħbar ġejna fit-tmiem ta' dawn l-aħbarijiet fil-qosor, insellmilkom u lejl it-tajjeb. ċieħu li kelmijak, mux kull wahda u koll. Diki l-ħajja, c'est la vie. Diki, c'est la vie. C'est la vie.
Sewa hekk qed liftu xi vit. U di ħalliħax dak miskin iffissa li ju Napoleon bħal dak aħjar tkompli ftit miegħu. Iffissaw? Mela, Mela jinna fiha taqta x'ifissa. Iffissa li hu warloġġ. Ana dejjem sejjerek brasa wara. Darba li kemm ħtejja ġo tal-linja. Jien dejjaqni sejjerek, qed taqtaħħax minn seddom ta' teb brasek. Għalli x'okwit, għalli għax qed inżomm il-ħin. Qedlu ja qed inżomm, qed tallax kienu. Għalli it-tmienja. It-tmienja. Ħares lejla l-loġ tiegħi u nsibu l-10. Jiena l-10 għandi mhux it-tmienja. Għalli kemm għandi lura! Ara qegħdin tajjeb taw ġew. Wieħed iffissat li Napoleon. Ma Pawlu ferħan għax laħaq is-soldat tiegħu. U mhux dik, li kien għalihom dawk, kieku jien iffissajt li jien iżdiemer tagħhom. Dak taf xirid. Daqqa ġo rasu. Diki. Daqqa bdin ġo rasu jrid. Għalek, koxon! Jekk għandek problema ta' ġrieden, ċempel lil Mouse Busters. Ditta ġdida, organizzata u effiċjenti li tikri tates bil-ġuħ li jfittxu, jaqbdu u joqtlu ġrieden li jkollok bla dewmien. Varjetà ta' razzes u kuluri minn fejn tażlu. Mela ħallikom minn tas-sanità. Għal-ġrieden ċemplu lil Mouse Busters, jew marru intom stess fil-head office il-ġonna ta' Sant'Anton jew fil-fera ta' Tinje. Mouse Busters u aħarbu ġrieden! I've tasted thousands of wines. That's my job as a wine taster. And believe me, it's one hell of a job. Servizz ġdid għal ċilindri tal-gass. Għal koppji kollha u għal dawk li ser joqogħdu f'post ġdid u għandhom bżonn ta' ċilindru għall-ewwel darba, id-ditta It's Only Fair Limited qiegħda toffri li ġib u twassal fuq il-post l-ewwel ċilindru tal-gass għal ħlas biss ta' 50 ċentesmu. Permezz tek tifranka jew li tmur bil-żebbuġa ġib wieħed, jew li xaħħam lil ta' trakk, jew li tisraq wieħed minn wara l-bib ta' xi ħadd. B'nofs lira biss, It's Only Fair Limited iġibulek wara l-bib mhux aktar minn 3 ijiem wara li tkun ordnajtu. Mela gawdi intu gol minn dan is-servizz ġdid. Għal kull problema ta' gass ċempel lil It's Only Fair Limited. Min kien? Min kienu trid tgħid? Ara veru, għaw Malta għandna telefon ekonomiku tafx. Telefonata waħda taqbad 4 minn nies daqqa. U barra minn hekk tisma' r-radio ukoll. Xenqala? Xenqala, ma tafx xenqalajt, ma tafx li titriq one way, għafem għajdi ħela bħalek, Mandonajt. Le, mandonajt, mela ħat madu jinduna bil-one way għandik għuna. Issa li kiku kiena ġeja karozza minn faċċata, ma konx tamela zibelajt, Ejja, stanna naqra, Xej, xej. Arrajt, arrajt. Għala kajsa, jaqla lajt dikart, ejja. Ejja, ġeja dik lajt dikart jew. Da senġib. Mela ejja. Ejja. Ġebela. Tajdlix. Li tiġi minnu. Etziju tiegħi. Taf li għaskot ed darfek.
Iwa allura ma tajd li xajt, konsa tħallini nikteba, xaffarijiet daw. Isma, allura, ħul ma mi jiġi. Ħod daddy. Għajlu prosetta ta' diskos li għamil il-ħad. Għajlu ħajtijom. Iwa allura, għaskonsa tajd li għajt, vera tifel sewa, ta' mu, isni ma rajtek, mu, dabba rasek, mu. La-ID card se zomma? O le, mu, rint ma tarax għaw, zom, le, diti għak, mu, siebi. Wanwa jew siebi? U għafeqet intu, għajja, għansa daċen, zom mal-ġem. Għaw minna għazzek fitri, siebi, għazzu. Zommem, ma nissa, zommem. Dakax mux qed jarfek ta' għalek qed jagħmelek. Ejja suq ħanar għalek. Ejja bil-mod. Ejja mister, ejja bil-mod. Bil-ħaq, mister. Sorry ta' mister, jekk ma jimpurtax nistaqsik. It-siju meta qed jara lin-nies? Nar terba. Ikollu ħafna nies hux. X'edri. Isma' inkuwiċċi tost jekk nistaqsik tirranġa li appuntament. Ħaġa żgħira. Jekk nilma dak sakristan ta' San Juan, inkorri. Oui, diki, inkorri. Sakristan? Dak sakristan illi zebaħ dak il-kanċell ta' San Juan biex jien ma nisirqux. Inkorri. Xenu? 8 ser. Murid li dawk il-koxon li għem jistennewni għem barra li jien min istenara nis illum. Għajdilom li Napoleon mux se jkun għawek. Kolla sew ser. Ej, Napoleon mux għaw. Jimmus sendum ta' kem nejdlu kelma wahda, għax marrit inna l-bozza ta' qoddim id-dar ta' għana nejdlu li marri l-filament, bis. U jien forsi jisiblu xogħol it-tifel, les jagħmel kollox ta' imma jippreferi watchman. Jien niġi minnu. Ħares, forsi jkun jista' jirranġali, forsi ngħaddi boarded out. Naħsbu fih ta' idin 30 fil-familja. Sir, taf li mux jemnuni li minti xaw. Jgħidilhom ftit inti importa. Min ġi? Min ġi? Ġi, ħabbat li l-bib tad-dar. Ġi, ħabbat li l-bib tad-dar. Ġi, ħabbat li. Jekk inċittadin bil-għaqal u ma tridx li tiqbalat, għamel bħali insalbanek mur investi f'kandidat. Ix-xurtjat li jiltqajt miegħu qatt ma ninsa dakinhar. Hekk kif qorbot l-elezzjoni ġi ħabbat lill-bib tad-dar. Ġi ħabbat lill-bib tad-dar. Ġi ħabbat lill-bib tad-dar. Fikju, ħalli niqdew, l-onorevoli nistennew fikju biex niqdew bih fil-parlament siġġu tajnieh fikju. U għalif ta' bdejt irsisti kam il-sellur nżiltu tlajt biex waħħadlu l-posters frodi teġ kem ħajti isu krajt fuq u meta jitkellem bil-maktur il-fuq nolliħ f'kull ritrat li ġabu tijow zgur nissibni qiegħed fih. Zgur nissibni qiegħed fih. Zgur nissibni qiegħed fih. Fikju, ħalli niqdew, l-onorevoli nistennew fikju biex niqdew bih fil-parlament siġġu tajnieh fikju. Biex nistenna xi liċenzja għal check-up ġewwa l-istar. Mhux se naħli l-ħin nistenna niġri mmur infittxu d-dar. Għandi dritt li nippretendi li qabiżni l-kjuwiet għax kont jien fuq quddiem miegħu f'dawk id-dimostrazzjonijiet. Dawk id-dimostrazzjonijiet. Dawk id-dimostrazzjonijiet. Fikju,
ġewwa dar l-inkwadri tiegħu bejn is-santi mixawlin. Għax biex xajnek titla' s-sema trid issib qaddis ħanin. Għax dil-gżira ċkejkna ċentru tal-Mediterran. Mill-qaddisin qatt maħna nieqsa jejra lina l-Vatikan. Jejra lina l-Vatikan. Jejra lina l-Vatikan. Firkju, ħalli neqdew. L-onorevoli nistennew. Firkju biex neqdew bih fil-Parlament siġġu tajnieh. Firkju, ħalli neqdew. L-onorevoli nistennew. Firkju biex neqdew bih fil-Parlament siġġu tajnieh. Firkju, ħalli neqdew. L-onorevoli nistennew. Firkju biex neqdew bih fil-Parlament siġġu tajnieh. Xenu? Id-disa naqsin kwart, sir. Imma kemm tawwad? L-ewwel matlix li kienu 8:30? Mela kull kwarta se toqgħod tgħid li ħin differenti int? Sorry, sir. Kemm il-darba għedlek biex li ma toqgħodx tgħidli sorry? Ma naf, sir, ħsibtek kuntet toddom int. Sorry, sir, naħseb 17 il-darba. Nar is-sibt tal-ħabta ta' 2:15 fuq. Skużawni. Nar is-sibt tal-ħabta ta' 2:15 fuq l-istazzjon il-ġdid Radio Malta 1 u Radio Malta 2 fl-istess ħin se nuru repetizzjoni tal-programm li jolqot l-aktar lin-nisa bit-takkuna u l-handbag. U bekk naddu għal-programmi li konna likom nar il-ħadd fuq Television Malta. Niftħu l-istazzjon tagħna bħas-soltu fin-nofsija meta f'dak il-ħin inxandru l-aħbarijiet fil-qosor ta' nar is-sibt. Imbagħad fis-sija ikollna nofsija ta' riklami. Fis-sija u nofs repetizzjoni tal-programm satiriku Aktar maħniex milli aħna. Repetizzjoni tad-dokumentarju dwar in-natura jixxandar fit-tlieta u mbagħad bejn l-4 u s-6 ikollna interval. Fis-6 jkollna mill-ġdid l-aħbarijiet fil-qosor u fis-6:15 repetizzjoni tal-programm komiku Laugh Again. Repetizzjoni tal-programm Sports il-bieraħ jixxandar għal-ħabta tas-7:15. Fit-8 u 3 minuti nerġgħu ninaqdu għal darb'oħra mat-taqsima tal-aħbarijiet sabiex minn hemmhekk inwaslulkom bulettin sħiħ flimkien ma' tbassir tat-temp. Għażatt wara ikollna episodju ieħor tas-serje popolari Dynasty jew Dynasty. L-episodju ta' nhar is-sibt jismu The Never Ending Story. Wara nofsija oħra ta' pubbliċità ikollna The News in Briefs u għal-ħabta tal-11:15 repetizzjoni tal-programm divertenti, varjat u soċju-edukattiv xandira diretta mill-Parlament. Niġu fit-tmiem il-programmi ta' nhar il-ħadd b'repetizzjoni tad-dokumentarju Think Again, repetizzjoni tal-aħbarijiet, ħarsa lejn ir-repetizzjonijiet ta' nhar it-tnejn u l-innu nazzjonali. U bekk ġejna fit-tmiem repetizzjoni tal-programm senuru. Minna ħatijaj ma fadalli xejn li fli nirringrazzjakom tal-attenzjoni u inselmilkom. U issa ninaqdu ma' xetta l-gżira biex insegwu kollegament dirett. Inselmilkom hawnhekk mix-xetta l-gżira minn fejn għas-seba' ġimgħa qegħdin nażistu għal din l-isfida kolossali. Hawnhekk jidher li kollu sejjer tajjeb u kulħadd skantat kif il-pożizzjoni fiżika, il-sitwazzjoni fiżika tal-atleti hija eċċellenti, ħaġa tas-sew tal-iskantament għax ngħid is-sew anki jien ġew ser minn gwarda manġa ħajjejt, imma il-protagonisti jidhru li qishom mhumiex huma. Fil-fatt avveniment bħal dan jitlob ħafna xogħol u ħafna ħidma għall-organizzazzjoni. U hawnhekk hawn grupp ta' nies li minn wara l-kwinti qegħdin jagħmlu ħafna xogħol biex dan l-event jimxi tajjeb ħafna. U fil-fatt illum hawnhekk għandi miegħi it-tnejn min-nies li huma in charge kif jgħidu t-Taljani żewġ kapo skwadra ta' kull grupp li qed jaraw li l-avveniment ikun suċċess. Fil-fatt qabel nitlobhom jgħidulna x'għandhom imħejji fil-programm tagħhom nixtieq illi fisem il-pubbliku sportiv Malti nirringrazzjahom għall-ispirtu sportiv u l-ispirtu ta' ħbiberija li fih qegħdin imexxu dan l-event. Tassew għandna bżonn nies bħal dawn illi jkunu qegħdin involuti fl-organizzazzjoni tal-event sportivi hawn Malta.
U ekku biex nżommu dan il-livell ta' sportività, naddu issa biex nollu s-solt biex naraw fil-fatt minn għandu jibda jitkellem, għax dana ftemna minn qabel illi naraw bil-munita minn għandu jibda jitkellem. Ek joġbok tazlu wiċ jew ġejjen. Ma fiex wiċ dik, jien nażel il-lampuka. Il-ħabib ta' nażel il-lampuka u ekku f'xandira diretta qegħdin taraw il-munita tola u naraw daqsxejn x'jiġri. Ekku ġiet. Ekku fil-faġġit lampuka mela jibda il-ħabib tiegħi fuq il-lemin. X'għandkom imħejji fil-programm tagħkom? Aħna għandna programm mimli daqs bajda. U kif jaf kulħadd aħna ħobbu nagħmlu kollox bil-kbir. Aħna ħanibdew il-programm tagħna bil-marċ ta' filgħodu. U għandna marċ ieħor ta' filgħaxija. U banda l waħda ġibna tnejn. Biex aktar ikun hawn briju, u wieħed ikellu aktar fejn jiddeferti. Imbagħad fit-tard għandna ħruq tan-nar tal-art. Għada sa jkollna fiera kbira, fiera speċjali, fiera ta' Dundjani, tħol bxejn. Barra minn hekk organizzajna coffee morning u wara nofsinhar għandna tombla kbira. Imbagħad għaż-żgħażagħ organizzajnilhom disko hawnhekk ix-xatt fejn problema ta' parking ma teżistix. Però għall-anzjani u għall-kbar dak li ma jieħdux pjaċir bid-disko aħna ħsibna fihom ukoll. U dawn se norganizzawlhom dinner dance kbir kolossali u għalli ħanna mistieden speċjali u dawn mu ħadklif Frank Sinatra. Thank you. Proset tassew. Proset tassew. U naddu issa biex naraw x'għandhom imħejji il-grupp liħor. X'lestejtu fil-programm tagħkom? Aħna wkoll għandna programm mimli sewwa. Se nibdew il-festi tagħna b'serata mużika letterarja u din fiha għandna nsejħu sem. Kwartett minn Vienna. Kif qed nistennew din se tkun suċċess enormi. Għandna wkoll show ta' films ta' kalibru, fosthom films ta' Bergman u Fellini. Għanna u koll imħejji, konċert fenomenali u dan fih fost l-oħrajn se jieħdu sem Luciano Pavarotti u David Bowie. Kif qed tara, aħna ħejjejna l-pubbliku entertainment kulturali u ta' kalibru. Prosit tassew, nirringrazzjak. Kalibru, żaw waħda. Ħalli kieku taqtawa bħalli kieku tagħkom ta' kalibru u tagħna mhux ta' kalibru. U mhux veru ġej tajt li programm hemm li daqs bajda. Kont se ngħidlek x'inhu hemm li daqs bajda ġej bil-baneta u. Noqogħdu għatawa ħanajdlu dak, ħala xitna nagħmlu. Noqogħdu naqrawlhom il-poeżiji, xi erba' marċi funebri, xi erba' ballerini kollha. Karriet kien joqgħodkom biex tagħmlu. Hawnhekk isħana u nċedi lura malaj il-linja fl-istudju tat-television Gwarda Manġa. U issa ngħaddu għar-rokna tal-ittri. Kitbitilna li talbitna nsejħula inkwitata. Littra tajt hekk. Aziz edukatur soċjali. Jina inkwetata li għandi tifel ta' 6 snin u rrid nibatu skola privata. Xbajt nibatu privatijiet, iżda m'għadda minn ebda eżami. Tista' tagħtini parir kif nista' indeffislu rasu x'imkien? Aziza inkwetata. Biex it-tifel tfittex id-defislu rasu x'imkien, nissuġġerilek tmur tkellem lil dak jew dik responsabbli mill-iskola. Spjega kemm inti tkun lestejn l-iskola jekk dawn idaħlulek it-tifel baxx. Għajt pereżempju li ir-raġel iħobb iċċekkċek xi ħaġa fejn fien bħal ngħidu aħna jafi binġi. Bekk b'dan it-talent dejjem ikun jista' minn ħin għal ieħor ibajjed il-faċċata tal-iskola. Spjega wkoll kemm inti tkun lesta li tagħti l-miżati u d-donazzjonijiet bil-qoddim. Ħeġġeġ ikoll il-żewġek biex jidħol float boys tal-istess skola. U ma rridx ninsa ngħidlek biex fuq l-applikazzjoni iżżid kuljum jew 2 ma kuljum ir-raġel tiegħek. U toqgħodx tikkonfondi għax se tħalli barra u l-art li dawk it-tfal li jkunu għaddew. L-aqwa kif dejjem ngħidu li ibnek ikun ħa edukazzjoni nisranija. Fjakkajt. Merci. Waiter, jek joġba kamilli Jean Petit Ducrem. Xikun dan, senjur? Xieġifiri ma tafx xikun, qiegħed hawn imniżel fil-menju. Jean Petit Ducrem. Dak isem il-kok, senjur. Int murajtlu, forsi uri kif?
U issa ma tarax, dak bħalissa Napoleon, ara mhux se jiġi għandna biex naqbdu ċokaj. Kienet qed toħlom bil-wirdin. Mijiet ta' wirdin, eluf ta' wirdin. Għamet f'daqqa, hekk kif il-bib infetaħ. B'saq żieqa li twaħħax. Ħasbet ftit. Kemm kienet ilha tajlu biex il-bib jitiħnaq żejt. Ġużi baqa' jonħor. Fid-bel tax-xema tnemmen, il-purtieri biż-żiffa li kienet għaddejja bdew iħallu dellijiet grotteski mal-ħitan bħal spettri ħielsa jiġru fis-satra tal-lejl. Kien f'dal-waqt preċiż li għaddiela minn rasa l-ħsieb li tmur sejl u tixtri par purtieri ġodda. Ġużi kompla jonħor. Ermelinda għamlet il-kuraġġ u qamet mis-sodda biex tara x'kien dak it-ħaxwix li semet ġej minn isfel. Ħadet ix-xema fida. Waqfet. Ħasbet ftit bejna u bejn ruħha. Iva llum kellu jinqata' d-dawl. Ħarġet mill-kamra. Pass pass bidiet nieżla t-taraġġ. Maħsuba, imbeżza. B'kull pass l-isfel. Is-sens ta' terrur żdied ġo qalba hekk kif il-ħoss ta' tħaxwix beda jola. Waqfet ftit. Ġużi kien għadu qed jonħor. Għajla fetħet il-bieb tal-ċina. Kif ratom, iffriżat, ipparalizzata. Lemħet il-wirdin, hemm quddiem għajnejha. Mijiet ta' wirdin, eluf ta' wirdin, wirdin kbar, wirdin żgħar, wirdin l-iktar komuni, kull imkien wirdin. Grassitox, l-isprej li joqtollok il-wirdin kollu. Grassitox, fil-ħwienet ewlenin f'Malta u f'Għawdex. Ejja, ħankomplu nipprovaw. Stenna! Ejja, għal dajlan jitallem il-hockey. Għana kemm jaqse. Ma nistax. Interġa' prova. Għax tafx qiegħed jiġri li. Meta npoġġi l-ballun fejn nista' nolqtu, ma nistax narah. U meta npoġġih fejn nista' narah, ma nistax nolqtu. Iva ma tiftakarx kif kien jagħmel għajt. U jien daqs kemm ninsa. Imbagħad hemm tliet affarijiet li veru ninsihom. Ninsa l-uċuħ. Ninsa l-ismijiet. U ninsa. Taf l-inseċ ninsa. Tiffintom. Mela isma' di. Kien hemm raġel kien jismu Dimitri. U martu talbitu biex jimpustala xi jittri. Martu ħadet ħsieb biex żewġa żgur ma jinsiex. U ma subajs, rabtitlu ħajta daqsix. Mela mbagħad x'intela Dimitri. Martu ndunat l-insiet ta' tieħ li trid. Alberto! Ara fejnu? Ara fejn? Ma jgħidx kellim nada donnu. X'inhu jagħmel? Għellimna bek. Ara ta' qudiem kemm jaqtaj. Ara llum kif llum. Ma jridx kellem bek. Ma nistax nitlaq bejna għax inkella nitlaq posti fil-kju. Ma qed l-ewwel għax bejnietna ġejt nitlob pjaċir. Ma tistħix bek, ma tistħix. Naf Malta dawn l-affarijiet ma jsirux. Naf li f'Malta ħadd ma jmur jittalab għal pjaċiri naf. Ma xi ċukaj il-poplu qisu tal-lab. Imma nafx kif ma jistħux. Hawnhekk fiċ-ċukaj biex tlaħħaq trid tilaq inkella jaqbżuk. Bid-dritt naturalment, jaqbżuk bid-dritt. Ara ejja nintroduċik. Dan huwa is-Sur Zulaqi. Hawn fiċ-ċukaj jisibuh bħala kanvaser. Ganvazer! Insomma, ganvaser, dil-kelma jinqazzu smajta qabel ta' Malta m'għandniex minn daw. Bħal fiċ-ċukaj, fiċ-ċukaj wieħed mill-kutnej ganvaser ta' xi ħadd. Ganvazer! Insomma, ganvaser.
Allora dan il-gamba ser għalli se jirranġali. Xej ħażir naturalment se jirranġali biex nieħu dak li ħadni. Bidritt naturalment, bidritt. Mhux bħal Malta. Malta tmur bħal tu tixtri. Tapplika tieħu. Mela hawnhekk biex tieħu television tal-kulur, telefon, bozza fit-triq, il-liċenzja trid bil-fors tmur għand onorevoli. Jien kieku ħsibtlu tax kieku ġibtlu fl-ixkun, imma xroblu nofs daqs kemm li nistenna f'dal-bart. Excuse me, sir, are you waiting for the honorable? Iva, yes. Ah, he's relative to me, you know. My second cousin is married to his sister-in-law. Xieħlew, mux familji kbar għandhom daw l-onorevoli, kulħadd jiġi minnhom. Isma' da sedu ma jiġi. Stenna! Isni mo se fid-desertaw, il-manna bis qatt ma tiġi. Fiċċukaj, il-poplu huwa magħruf għad-devozzjoni tiegħu lejn il-qaddisin. Ma jkolli ngħid ħafna qaddisin. Il-Vatikan għadu qatt ma sema bihom. U Alla ħajs ikun jafaj żgur jiskomunikom. Allura, inti ta' spiss tiġi daw? Yes, very often. Mhux bħali, jien l-ewwel darba. Ma trix li forsi min jaf nerġgħu nintaqgħu tali l-indirizz. It's on the directory. On the directory. Ma trix mela forsi tħalli li jismeku? It's on the directory as well. Bil-mod! Isma, bella norra la jifili mux għaw joqot. Naturalment, mustu sal-istess bib. Isma, idik qabela konta, mela nek mux kulħadd tindaqs. Smajtu għadi, din il-ġustizja u di ma noqgħodx għaliha. Jindem Malti għandi ġewwa fija u aħna l-Malti beqqat morna nittalbu xi ħaġa. Lera, ħantew daqqa ta' erjel ta' ma noqgħodx għaliha di. Le. Għandkom raġun. Aħna l-Maltin, il-koll insara, ma nemdux fil-vjolenza. Le, mhux bl-erjel verd għax tmur l-istampa. Bil-fliexkon. Fliexkon? Żgur, daqqa ta' fliexkon inti. Anti tieħ daqqa ta' bitnejn. Le. Tajba wkoll, kulħadd jittalla. Ara veru, msiken daw tal-politika ta' min xi kollhom jgħaddu. U msiken, jien kultant ngħid li dawn jieħdu kors jaraw in-nies, tiddependi minnhom. Għajma, ta' joħroġ f'kull waħda. Kieku vera jridu jneħħu s-sistema li titmur għandhom tittalla pal-pjaċiri jneħħuha. Imma ħafna drabi wis nibsa li huma joħolqu l-bżonnijiet lin-nies biex imbagħad meta jaqduhom jkollhom jirringrazzjawhom. Poplu tal-pjaċiri żgur. Kos, tafx qed ngħid. Kieku għaw Malta kellha toħroġ iċ-ċiċċolina u min jaf kemm imorru nies għandha l-pjaċir. Kemm nixtieq li bħalissa nkun nista' narakom. Hekk. Għandi kużita kbira nkun naf x'intom tagħmlu. Mela, tafu li fl-antik meta t-television kien fil-bidu tiegħu, in-nies kienu jaħsbu dak tat-television qed jarawhom ġo djarhom. In-nana ta' ħabib tiegħi kienet titfili sakemm tmur tinżaw tbiddel. Insomma, jiena t-television li ma ġobniex ta' dik il-ħaġa li jitkellemu biss u ma tistax tirrispondih li ma taġobniex. Nistħajlkom tajdu li. Allura x'tista' tagħmel? U jien nistħaj nil-wieġeb ara t-television li għandna fil-kamra. Dak mhux hekk. Mela, il-kendit kamera tal-lum qed tassew ħelwa. Dan ammurna f'post fejn ikun hemm ftit ta' nies mhux ħażin. Wieħed minna ta' basi qabad sfur u beda jżommu maħaj b'kappell. Imbagħad beda jwaqqaf in-nies. U jgħidilhom biex iżommu ulu sakemm imur iġib borża. Ħaġa normali kieku. Mhux meta taħt il-kappell ma jkun hemm xejn. Għax kif jgħid il-Malti, kieku kull min għandu l-leħja raġel, kieku l-bot missi l-irġiel. U ifmuni.
Fjakkajt! Napoleon kolla sew! Napoleon. Napoleon! Jena professur diki! Aħna jew maħniex! Jekk inċittadin bil-għaqal u ma tridx li tiqbalat, għamel bħali insalbanek mur investi f'kandidat. Ix-xurtjat li jiltqajt miegħu qatt ma ninsa dakinhar, hekk kif qorbot l-elezzjoni ġie ħabbat lil bibda.